Il-wara nofsinhar it-tajjeb, nagħtukom merħba għal dan l-event marbut ma' Ġemma, No Plan Act. Ninsabaw illum bħala team leader tal-proġett Ġemma biex inħabbar il-tnedija ta' kompetizzjoni ġdida sfida għall-iskejjel marbuta mat-tema Build Your Future Be Smart About Money. Din il-kompetizzjoni hija miftuħa għall-iskejjel kollha mill-livell primarju għal sekondarju u ħatala f'Marzu, ġifieri ħatiftaħ issa, hija imsejsa fuq temi ta' management finanzjarju, ħiliet finanzjarji b'temi pereżempju bħal sostenibilità u digitalizzazzjoni finanzjarja u oqsma oħra li għandhom x'jaqsmu mal-money management. Ninsab kontenta ħafna li għandna l-appoġġ hawnhekk tal-Ministru tagħna l-Onorevoli Dr. Michael Falzon u anki tal-Segretarju Permanenti Sur Mark Musu li bħal dejjem aħna naqgħu taħtu dejjem qed sostennu appoġġ. Min-naħa tiegħi nixtieq nirringrazzja l-iskejjel kollha anke li ħadu sehem fil-kompetizzjoni tagħna ta' skola sajf li tant kellha rispons tajjeb u nittamaw li nerġgħu nirrepetu is-suċċess li diġà kellna. Mela min-naħa tiegħi nixtieq ngħaddi l-kelma lill-Ministru. Grazzi. Wara nofsinhar it-tajjeb, grazzi lilkom li qegħdin hawn dawk kollha li qed isegwuna. Illum forsi qegħdin nagħmlu attività ftit differenti fejn ġeneralment jassoċjawna ngħidlek biex inqasmu l-benefiċċji. Hawnhekk qegħdin inqasmu wkoll, imma rridu nqasmu ċertu tagħlim, ċertu awareness. Wieħed jista' jagħmel affarijiet b'mod formali. Tista' tagħmel kollox f'setting ta' classroom, setting li ngħidlek xi ħaġa u titgħallimha bil-fors. Imma hemm ukoll aspett ieħor illi forsi ma jkunx edukazzjoni formali, mhux magħluq ġo skola jew ġo klassi, imma huwa esperjenza li mbagħad ir-ritorn tagħha ma taraħx fl-eżami u tara punteġġ ta' dak li tkun tallimt jew ma tallimx. Imma żgur illi taraħ f'ħajtek. Il-bniedem fih innifsu jidir li Maslow kien qal li għalkemm il-bniedem il-limiti tiegħu, il-mezzi tiegħu finanzjarji mhumiex huma limitati u dik tot it-teorija tot ukoll. Imma mbagħad ikun dejjem jixtieq jagħmel iktar. U dik hija xi ħaġa li mhix ħażina fiha nfisha. Mhix ħażina għax grazzi għar riżultat tagħha ngħid li l-umanità mxiet il qudiem. Imma kemm importanti mbagħad li anke fuq dak li huwa macro level illi inħarsu lejn żewġ affarijiet u naħseb illi it-tema ta' dan kollu nista' naqsamha f'żewġ punti. L-ewwel nett l-element ta' tfaddil. Dal-poplu kien poplu sa ftit snin ilu għadu hemm il-qawl, kellu qawl li kien jgħid isma' warrab u swara meta tiġi bżonn. Id-dinja dejjem issir iktar konsumista u għalkemm il-qawl għadu hemm u għataw min jemmen fiha, naħsbu li nistgħu ngħinu biex kun hawn iktar nies illi jaħsbu fiha u iktar nies illi forsi isegwu il-qawl Malti. Il-verità hi li bħala poplu aħna poplu li nfadlu. Meta tikkomparana ma' pajjiżi oħra, poplu li nfadlu ħafna. Poplu pereżempju li ninvestu ħafna anke f'darna. Pajjiżna għandu home ownership rate ta' 80%. Fil-mija ta' kull Malti wawċi għandu d-dar li hija tiegħu. U 3/4 minn dawk 80% m'għandhomx loans laqqas. Hemm element. Imma żgur illi nistgħu infadlu aktar u ma tfaddil dak huwa l-ewwel kunċett. Naħseb illi rridu nitkellmu fuq kunċett ieħor ukoll. Il-kunċett illi wieħed jippjana. Illi wieħed mhux illum qiegħda f'idejk u nfaqta kollha,
All right, tfaddal, mela le, ma tittara wkoll iktar fit-tul. Se jkunu jew jistgħu jkunu r-riżultati jekk wieħed ma jagħtix każ. Jekk wieħed jgħidu hija mbagħad meta nagħlaq ċertu qed mbagħad naraw. Jew jekk wieħed irid jgħid isma' jekk għandu jaf b'xi ħaġa li tista' tagħmillu effett fuq il-finanzi tiegħu. U dan huwa importanti, mhux importanti għalija jew għal dak jew għal ieħor, naħseb li huwa llum huwa importanti għal kulħadd. Li wieħed ikun kapaċi jippjana l-finanzjament tiegħu, l-finanzi tiegħu għal quddiem, nemmen li hija neċessità. U hawnhekk preċiżament fejn irridu nagħmlu impatt pożittiv. Il-realtajiet kulħadd jaf x'inhuma. Nkun qed nonqos hawn jekk niġi u nitkellem fuq li kollox perfett jew kollox nistgħu nħallu ħaddej u mbagħad naraw il-famuż u mbagħad naraw u hija mbagħad naraw. Meta mbagħad tasal biex tara, tittara xi tkun int stess preparajt għalik innifsek. U minn barra il-branding il-ġdid ta' Ġemma, l-anokrinu dejjem oġobni, Ġemma u għandek naħla, biżi eżebi, jew bil-għal eżebi. Għawek qed naraw li iva, mela le, kemm bżonn naġġornaw, mela le, l-image ma nixtiequ naġġornaw iktar f'dak li huwa l-edukazzjoni jew naqsmu dak li nafu ma' xulxin, mhux biss l-iskejjel immorru u naħdmu fihom għandna programmi oħrajn. Ma rridu nħarsu l-qudiem kif nersu aktar li l-komunità. Kemm inkunu aktar parti mill-komunità, kollha kemm aħna parti minn soċjetà waħda, s-soċjetà Maltija. Imma kemm anke f'dal qasam huwa jien ngħid essenzjali li toħroġ idejk ukoll veru li ma min irid ma jistax jiġi ikun hemm forsi min jiddea jiġi għal raġunijiet diversi, għax hemm ħażin illi imorru aħna u qed nħarsu lejn biex ngħid hekk xejn li qed nivvintaw ir-rota mill-ġdid diġà għamilniha f'diversi affarijiet oħra u nkomplu nagħmluha. Illi nkunu aħna stess li mmorru għand in-nies. Jiena dejjem ngħid illi l-ikbar suċċess tas-soċjali u l-ikbar ħaġa li tista' tagħmel huwa ir-reaching out. Dawk li jiġu u taf li huma fil-bżonn mela dawk huma essenzjali li tgħinhom għax taf ir-realtà tagħhom. Imma dawk li għal xi raġunija oħra ma jiġux il-qudiem u anke f'każ li forsi wieħed kollu ftit knowledge dwar finanzjament, daqshekk ieħor ikun importanti li aħna mmorru għandhom. U dak huwa dak li qed naraw hawnhekk u dak li nixtiequ nagħmlu. Jien nixtieq nagħmel punt li forsi l-ewwel qsam ta' fit-tnejn imma ir-realtà tal-ħajja tagħmek ukoll iktar minn dak li forsi huwa formalment tnejn. Wieħed mill-ikbar suġġetti li żgur li nemmen għal lanqas jien personalment rridu nagħmlu hawnhekk u qegħdin nagħmlu għax kieku m'aħniex qegħdin hawn. Huwa illi mhux nindaħlu imma li ngħinu n-nies illi jarfu l-prijoritajiet tagħhom. X'inhu l-iktar importanti? Mhix se nsemmi għax kulħadd forsi għalina li hija l-iktar ħaġa importanti. Nieħu l-kafe, wieħed minnhom jien. Mhix qed ngħid dak ħażin, imma mbagħad wieħed irid jitgħallem il-prijoritajiet tiegħu. Prijoritajiet illi ma nixtiex nerġa' mmur ftit lura għal Maslow. Maslow qal il-bniedem għandu 5 tipi ta' needs. Għandek il-bżonnijiet eżistenzjali, tajjeb, is-saqaf li tiekol li għandek shelter, li għandek l-ikel, u mbagħad hemm affarijiet oħra. U sfortunatament il-bniedem għax huwa uman, għax m'aħniex perfetti, kieku perfetti, aħniex umani. Xi kultant dik il-ġerarkija ta' bżonnijiet jew ġerarkija ta' neċessitajiet fejn għandek tibda u mbagħad fejn tmur, xi kultant neqelbu għana ta' taħt fuq. U t-tielet punt nagħlaq fuq huwa preċiżament il-punt tal-prijoritajiet. Irridu minn żgħar inkunu qed naqsmu il-gwida tagħna għal dak li huwa mhux biss li ħantik is-servizzi soċjali
kważi nagħlaq kif bdejt. Mhumiex biss il-intik fiżikament, ma kemm il-bank transfer nagħmlu kull xahar, imma kemm ukoll importanti li ngħinek ukoll illi inti għalik innifsek titgħallem tippjana finanzjarjament, tkun smart bil-flus tiegħek u l-ippjanar tiegħek ikun ukoll ħares lejn il-prioritajiet tiegħek fl-ordni li għandhom ikunu. Jiena nirringrazzja bla dubju ta' xejn it-tim li ħadem fuq din inizjattiva ftit jew innovattiva. Ġifieri fejn dejjem social security, relief, pensjonijiet, whatever. U hekk immorru x'imkien ieħor tnejnu s-soċjetà anke kif għadha pitada nixtiequ li tiżviluppa. U fil-waqt li nħeġġeġ kulħadd li hu kull esperjenza li jista' jieħu f'ħajtu, inkluż dak li huwa gwida f'dik li hija l-ħajja finanzjarja, l-aspett finanzjarju ta' ħajtna, japprofitta ruħu. Aħna se nkunu hemm qed inħarsu li naħdmu wkoll ma' kunsilli lokali, li naqsmu esperjenzi, li x'kultant tgħid imma kif qatt ma ħsibta di. Imma grazzi Alla ġemma li hija naħla bjeżla illum qed naraw ukoll li nbidlu mhux biss il-branding tagħna imma nenfasizzaw ukoll u nbidlu hekk hemm bżonn m'hemm xejn ħażin li tbiddel anke l-mod ta' kif naħdmu. Grazzi ħafna ta' dawk li qegħdin hawn preżenti, grazzi lilkom li segwejtuna. Okkażjoni li minn barra l-importanza tagħha jekk jirnexxielna illi ngħinu ikun hawn min jaħseb illi ma tagħmel xejn. The cost of doing nothing għadha pitada fis-soċjetà jinħass. Jekk ħajkollok nuqqas ta' viżjoni, nuqqas ta' pjanar, se jinħass fis-soċjetà. U aħna kollha parti minn soċjetà waħda. Selmilkom ringrazzjakom tal-li kontu magħna il-kumplament tal-ġurnata tajba. Grazzi mill-ġdid.